Lejt il-kbir kien punt fokali li madwaru nibtu u żviluppaw bosta tradizzjonijiet. L-allim Reno Saliba laqa l-istedina tagħna sabiex jitkellem dwar aspetti differenti ta' Lejt fil-kuntest edukattiv. Doqqu għajt Malti nistgħu nistħajluh bħala t-tewmi tal-ewwel ktieb li kont riġt fil-21 fil-miliet tal-21 kien doqqu miliet Malti. Wara li konna għamilna l-ewwel edizzjoni u għamilna t-tieni edizzjoni kien hemm min ħajjarni nagħmel doqqu għajt Malti. Sawa, allura nqisu bħala t-tewmi tiegħu riżultat ta' dak. Hawnhekk insibu ġabra fejn naġnu kemm fil-poeżija, però mhux poeżija biss, il-kultura tagħna u dak li għamilna verament Maltin. Issa, fil-rigward tal-miliet, kena doqqu. Anka flajt, użajt l-istess doqqu. X'inhi doqqu? Minn fejn ġejja? Il-qampena li dejjem issejħilna. Il-qampena sejħilna l-iskola, il-qampena sejħilna għal xi funzjoni fil-knisja, il-qampena li sejħilna għal xi festa partikolari. Il-qampena li f'ħajjitna id-durmana tajtilna biex nisimaw, insegwu, nitalmu, nieħdu messaġġ. Allura użajt dik il-metafora tal-qampena doqqu. Għajt Malti, bħalma milt fil-miliet, ġbart dawk it-tradizzjonijiet kollha marbuta ma' din il-festa kbira u aħna monija b'dan f'kull qasam. Kemm ikel li niċċelebraw f'dawn il-festi, kemm festi ta' barra u festi ta' ġewwa. Ġifieri doqqu għajt Malti sewwa isegwi l-ewwel wieħed li kien sar tal-miliet. U issa għandna l-għajt bil-karnival, ir-randan u l-ġimgħa l-kbira u l-festi kbar tal-għajt. Jibda l-ktieb bil-karnival, anke l-kelma karnival, it-tifsira tagħha x'inhi t-tifsira tagħha? Jiswa laħam, karnevale. Minn hemm ħloqt il-poeżija il-karnival, magħha l-poeżija għandek ukoll il-qwiel u idjomi, dawn il-poeżija għandek qwiel u idjomi għax għandek l-aspett didattiku, imma għandek ukoll lob bħal tislibiet, għandek fittiexa, għandek kif titgħallem tagħmel rima u għandek lob ieħor interessanti għat-tfal u anke l-kbar minkejja li dan il-ktieb jgħod jingħad li jgħod għal 8 sa 13 sena, hemm kbar li avviċinawni u kollha jinteressom fih, jixtruh, jaqrawh u jibgħatu li kummenti inkoraġġanti. Ġifieri imbagħad wara il-karnival hemm ir-randan għandek pataflun x'nistgħu nikbu dwaru, għandek il-kwarżimal li nieklu, għandek il-karamelli tal-ħarrub, għandek ukoll riċetti fih dan l-ktejjeb, però poeżiji illi jiġbru dawn il-kulturi illi nużaw. Mbagħad għandek il-ġimgħa l-kbira, l-erba' ta' Tniebri, għandek id-drama li kienet tinżamm fi żmien li ntesew daw u għalhekk ktib dawn il-poeżiji biex inżommuhom ħajjin fostna u fost iż-żgħażagħ tagħna. L-erba' ta' Tniebri fejn it-tfal kienu isabtu s-siġġijiet, il-kbar ħabtu l-ġebel mal-art, il-qassisin fil-kor kienu jsabtu mal-bankuni ta' parsi qed insegwu it-terremot li seħħ mal-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Però l-poeżiji mhux solenni biss, għandek poeżiji ċajtiera kif sa naqraw aktar il-qudiem, nebbiexa ħelwin li ikopru dawn iż-żminijiet sbieħ.
Fid-Doluri, kont ma' ommi tfajjel ċkejken miexi nitlof f'purċissjoni, imma ħsiebi ħarabbija u waqgħet fit-tentazzjoni. Kelli ħelwa fil-ġakketta, saqqit gor mejjed bil-ġuħ, ma li ommi ħarset lura kont pront blajta ħadd ir-ruħ. Indunatu ħarsa tatni, qalt li issa penitenza, imxi ħafi bla kalzetti, bżajt aqbadni l-influenza. U saqajja kesħu silġa, ma flaħtomx rit l-arti blani, niftakarra dik il-lejla b'tant staġib kull min jarani. Meta l-purċissjoni intemmet, fuq iġi l-kappillan, tani qaqa tal-appostli għalli xieraq ġest bħal dan, u ferraħli għalli bravu. Tifel bħalek qatt ma rajt, mur fissirlu xi tbatija, il-Kalvarju jiena rajt. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.